Il-kap nazjonalista Bernard Grek għalli ritinieħi taxxa fuq l-anzjani li fil-fat lan astazisti. Dan il-notaħi l-partit laburista fist-għarrija b-reazzjoni għal dak li għalli l-kap nazjonalista fl-għalli kellu mal-Kunsil Nazjonali tal-anzjani. Il-partit laburista n-nota kif il-kap tal-oppozizjoni lan asbis għadu li u grazzi għal-gvern laburista prezenti l-anzjani ma jħalsux taxxa fuq il-pensjoni taħħom u għalek lan fuq il-kola u z addizzjonali li jirċivu. il-kap tal ma jistax soluzzjonijiet meta għassja fil-bazziku. Innot għal-partit laburista li remarka kif bil-politika ta' Bernard Grek, l-anzjani kienu fost uħrajni ħalsu prezziet u fil-konti ta' dawl, għaxal Bernard Grek la' kbira li għetjat il-gvern biex jizom stabli l-prezziet l-enerġija mis sostenibli u jekk il prezz u barra minn Malta għallura jolaf pajizna Il-Partit Laburista notaw kol puntiħor li semma grek dwar l-anomalija l-pensionanti li twildu l 1962. L-anomalija li fost uħrajn għalu nazjonalista u li sejkunu kol għvern laburista kif diġi ħabbar li sej indirizza